Il-midja tal-Partit Nazzjonalista infetħet kawża kontrija fil-qorti wara li ma ħallsitx il-liċenzji dovuti minnha lill-awtorità tax-xandir għal numru ta' snin. Dan kien żvelat mill-Gazzetta Illum li notat kif kienet l-awtorità tax-xandir stess li fetħet rikors fil-qorti fil-konfront tal-kumpanija Medialink li hi responsabbli mill-istazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista. Fir-rikors imressa il-Partit Nazzjonalista qiegħed jintalab ħallas 68,000 euro b'mod immedjat. Dan fil-waqt li ġie notat kif ir-rikors quddiem il-qorti nfetaħ biss wara numru ta' twissijiet mill-awtorità tax-xandir lill-kumpanija Medialink li wkoll ġew injorati. Fl-artiklu tagħha l-Gazzetta Llum qalet li l-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista dejjem qalet li se tħallas il-liċenzji tat-televiżjoni u r-radju tagħha, madankollu rriżulta li din il-kumpanija qatt ma pprovdiet raġuni valida skont il-liġi u baqgħet m'għamlitx il-pagamenti dovuti minnha. Dan kollu jiġdu ir-rikors miftuħ mill-awtorità tax-xandir. Ma' rikors imressaq ġew annessi wkoll numru ta' invoices li jikkonfermaw dan kollu għax saħansitra imorru numru ta' snin lura. Apparti l-liċenzji mhux imħallsa mill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista marbuta max-xandir tat-televiżjoni u r-radju, il-kumpanija Medialink ma ħallsitx ukoll għall-użu tal-antenna tal-Gargure tajt il-Gazzetta Illum.